Il-kumpless tal-Assoċjazzjoni Sport Muturi u Karozzi ittelet l-ewwel edizzjoni tal-motocross f'pajjiżna b'ċirkwita madwar 2 kilometri bil-parteċipazzjoni ta' 35 sewwieq. Din l-attività saret b'kollaborazzjoni mal-Island Car Club li ħadet ħsieb il-parti tal-korsa fuq it-tarmak li żdiedet ma' dik tat-tajn li normalment tittuża għall-autocross. Paul De Guara li huwa wieħed mill-organizzaturi ta' din l-attività spjega kif id-dinamika ta' trakka tagħmel aktar diffiċli sabiex wieħed iħejji l-karozza tiegħu. Ovvjament is-setup huwa diffiċli, iż-żmien kien diffiċli, nafu li hemm karozzi qed jiġu preparati għal dan it-tip ta' attivitajiet. Min-naħa tagħna qed naraw li diġà bdejna fuq passi tajjeb u nixtiequ ovvjament nikkuntentaw nagħmlu iktar attivitajiet ta' dan il-ġeneru. F'din l-attività kienet innotata diversità ta' tipi ta' vetturi minn 4x4s għal karozzi ta' drifting. Karl Grima, sewwieq ta' 4x4, innota kif is-sewwieqa differenti qed jitrattaw l-isfida ta' tibdil fl-art b'tibdil fil-karozzi. Bħala setup qed naraw differenza eżempju hawn ħafna karozzi li armati bit-tajs ta' triq li huma għat-tarma huma ħafna aħjar, u mbagħad qed forsi jitlu fuq naħa tad-dert qed tkun aktar ta' limitazzjoni. Jeżistu tires li jkunu tajbin għat-tnejn li huma li jkunu misa combination. Laura Barbarosant kienet waħda miż-żewġ sewwieqa nisa f'din l-attività u ħeġġet aktar tfajliet jitlu f'dan l-isport. Overall, it's exciting għax tibda mit-triq, mit-tarma kumbat tispiċċa fit-tajn. Ninkoraġġihom jiġu għax mhux daqshekk diffiċli jekk tkun tħobb naqra speed u tikkontrolla l-karozza sew. Pjaċir. Din l-attività mistennija tintemm il-ħatf ta' għali.